Infetħet sejħa li permezz tagħha l-membri tal-Kunsill Malta l-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD jistgħu jibbenefikaw minn €1,000,000 fi proġetti li jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg fl-laqgħa mal-imsieħba soċjali. L-imsieħba soċjali fosthom il-unions u l-għaqdiet ta' min iħaddem qed ikunu mħeġġa jresqu l-quddiem proġetti maħsuba biex jistudjaw u jħejju pjani biex huma jkunu preparati meta jaslu għal dialogu pubbliku. Din is-sejħa se tkun tħares is-saħħa l-effiċjenza tas-settur pubbliku u tikkontribwixxi għall-iżvilupp ta' diversi oqsma inklużi dawk ta' interess nazzjonali. Il-proġetti li għandhom ikunu sottomessi sal-4 ta' Settembru għandhom jinkludu taħriġ l-impjegati kif ukoll xogħlijiet ta' riċerka u studji li jgħinu mhux biss lilhom imma anke lill-Gvern ċentrali. Kull organizzazzjoni fl-MCSD tista' tibbenefika sa massimu ta' €100,000. Il-ċermen tal-MCSD Joseph Bencini laqa din is-sejħa u sosna kif dawn il-flus se jkomplu jgħinu biex il-Kunsill jissaħħaħ fir-riżorsi tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari qal li din is-sejħa hija turija ta' kemm il-Gvern huwa impenjat biex ma jitlifx fondi Ewropej.